Jidher li l-eks-Kummissarju tal-Pulizija Cutajar ma kienx konxju tal-kontenut tal-file Operation Green, file fid-depow illi kellu informazzjoni fuq l-allegat tixħim u ħasil ta' flus bejn Keith Schembri u mill-beħ tal-passaporti u l-nfetaħ 3 ġimgħat biss qabel mal-istess kummissarju ħatmun tal-korp tal-Pulizija. Meta din il-ġimgħa kien qiegħed iwieġeb mistoqsija tal-avukat Jason Azzopardi fix-xhieda tiegħu fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja, Cutajar b'mod ċar ċaħad li rċieva xi informazzjoni dwar bank transfers suspettużi u suspetti ta' ħasil ta' flus bejn Keith Schembri u Tonna. Dan brabta ma' tixħim il-beħ tal-passaporti, informazzjoni li kienet żvelat Daphne Caruana Galizja. Fil-qorti l-eks-Kummissarju għal dan il-kliem. Ħankun ċar, niċħat li rċivej din l-informazzjoni, ma ddoqlix għal widnejja. U żied li l-informazzjoni tal-FIU ma tgħaddix taħt idejh. Iżda din it-tweġiba tistona mal-fatti li żvela l-Kummissarju ta' qablu Michael Cassar li fix-xhieda tiegħu fl-istess inkjesta fid-9 ta' Jannar li għadda kien żvela li fit-8 ta' April 2016 3 ġimgħat qabel ma' Cutajar nħatar kummissarju infetaħ file fuq Keith Schembri u Tonna bl-isem ta' Operation Green. Dan war li ftit qabel ma telaq Michael Cassar kien marraf b'rapport tal-FIU dwar l-allegat tixħim il-beħ tal-passaporti fejn ingħad li Keith Schembri rċieva 100,000 euro minn Tonna f'żewġ tranżazzjonijiet ta' 50,000 euro fil-Bank Pilatus permezz ta' Willoughby Trading, kumpanija offshore fil-British Virgin Islands. Kif dew ħirġin l-allegazzjonijiet, Michael Cassar ikkonferma li l-FIU kienu qed jaħdmu fuqha u sakemm il-Pulizija kellha tistenna rapport tal-FIU, il-Pulizija kellha tagħmel l-investigazzjonijiet tagħha. Michael Cassar kien irreżenja ftit anqas minn 3 ġimgħat wara li rċieva rapport tal-FIU Cutajar jinħatar kummissarju tal-Pulizija dritt warajh.